Maħna fuq il-linja issa nilqa' bi pjaċir lil Bjorn Formosa. Bjorn, insellim lek. Nsellim lek Liza u lilek u spettaturi kollha. Bjorn, sfortunatament il-bieraħ rajna post tiegħek fuq Facebook fejn nikket ħafna nies ovvjament għaliex ħadd ma jixtieq li jara li s-sitwazzjoni tiegħek qiegħda tiddeterjora, però xi ħaġa impressjonanti hija wkoll illi minkejja id-dbatija kollha li għaddej minnha inti fl-aħħar nett xorta għadtilna li inti sal-aħħar nifs ħajtek ħatibqa' tiġġieled din il-ġlieda kontra l-marda tal-ALS, imma fuq kollox iktar mill-ġlieda kontra l-ALS qed tiġġieled ukoll biex jibqgħu jinġabru l-finanzi biex forsi tinstab il-kura biex ir-riċerka tkompli. U inti wkoll ovvjament ittamajt u ktibt linja li ittamajt f'miraklu. Iva, dal-aħħar kienu diffiċli ħafna. Għall-laborjat ispera sfortunatament is-sitwazzjoni tas-saħħa tiegħi baqgħet sejra lura u issa qegħdin f'fażi verament kritika tal-marda tipo n-nifs verament. Spiċċa għall-aħħar allura kienet hekk espressjoni ta' desperazzjoni kważi. Però mbagħad xorta eventwalment rridu nerġgħu nqumu minn id-diffikultà kollha u nagħtu l-aħħar spinta biex kemm jista' jkun naħdmu iż-żmien ftit li fadal biex inkomplu nissodisfaw il-bżonn in-neċessità li hemm għal din il-marda. Hemm bżonn li tinstab kura disperatament dal-aħħar jiem anke sofrejna sfortunatament l-imwiet ta' il-pazjenti tagħna li kienu morda bl-ALS u għallira iktar u iktar nħolġu fiku tara. Il-bżonn li hemm xi darba nistab soluzzjoni għal il-marda hekk qegħda. Bħalissa qiegħda taffatwa lili, però jien ma rridx fatwa lill-iktar nies u nispera li bl-aħħar żmien tiegħi nkunu nistgħu nagħmlu differenza fil-ħajja ta' dak kollha li jbagħtu minn din il-marda. Bjorn, nafu żgur li frott tal-ħidma kbira tiegħek li ħdimt inti flimkien ma' Marija u t-tim kbir ta' nies li qegħdin jissapportjawk, frott ta' dan hemm ukoll dar Bjorn li rajnija li bdiet tiffunzjona u kien hemm l-inawgurazzjoni tagħha proprju ftit tal-ġimgħat jew xurilu u xek. Iva, dar Bjorn issa nfetħet l-1 ta' Novembru, mu daħlu issa numru konsiderevoli ta' pazjenti il-ġimgħa dieħla mid-dar Bjorn tkun intliet mill-pazjenti kollha li għandhom il-bżonn. Ovvjament laqajna numru ta' applikazzjonijiet li huwa ikbar minn nies li hemm ġewwa dar Bjorn waqt minn hawn il-possibilità li nkun nistgħu nidħlu ċentri oħra speċjalizzati li jkunu jistgħu jindirizzaw problematiċi neuroloġiċi ta' pazjenti li huma milquta minn dawn il-kondizzjonijiet ferm diffiċli. U dak huwa wieħed mill-għanijiet tagħna mal-jiem li ġejjin. Bjorn, aħna ovvjament fil-waqt li ntuk il-kuraġġ kollu li nistgħu min-naħa tagħna u support kontinu, xtaqt ovvjament messaġġ min-naħa tiegħek, aħna nittamaw li jkollna l-opportunità li tkun forsi taqleb għal aħjar u tkun magħna għal darba oħra, però xtaqt l-aħħar messaġġ min-naħa tiegħek lit-telespettaturi li qed jisimgħuna llejla. Ovvjament ningrazzjak Liza tas-support li dejjem minn għandek dal-aħħar xhur u ovvjament ningrazzja l-poplu Malti għoċi kollu ta' support enormi. U anka l-biera kollu kien xi ħaġa inkredibbli, tipo kieku ma kienx bis-saħħa tal-poplu Malti, żgur li ma konniex nagħmlu daw l-affarijiet kollha. Nirringrazzjahom tal-solidarjetà inqadna bħala poplu flimkien biex nagħmlu xi ħaġa unika tajna possibilità lil ħafna nies li qabel ma kellhomx u nispera li kif għadt il-bieraħ li mewti jew le tipo dan ix-xogħol li bdejna ikompli fi żmien u jkompli jgħin lin-nies li għandhom verament bżonn m'għaliex għaddejjin minn din il-kondizzjoni ferm diffiċli. Ningrazzjahom mill-ġdid u flimkien inkomplu naħdmu biex nagħmlu l-ħajja ta' persuni waħda aħjar. Grazzi ħafna Bjorn għal darbohra tal-li kont magħna, ovvjament il-ġdida tkompli u lajnuna għal pazjenti li għaddejjin il-kondizzjoni tal-ALS tkompli wkoll. Grazzi għalik li ovvjament bdejt dan kollu u tajt dik l-spark biex tibda din il-ħidma issa tiqpa għaddejja u aħna nittamaw li jirnexxina nkomplu biex florsi fl-aħħar tinstab din il-kura li tant hemm bżonna.